Jien terraqt fl-istess toroq tagħkom. Wis probabbli kilt minn xi 4 restaurants li għadkom tiffrekwentaw intom u bħalkom sibt li nitla' bħaċivil. Jien jisimni Gilbert, by the way. Gilbert Simjana. Bħal ħafna minnkom ġej minn familja kattolika u tammit fil-Knisja ta' San Pawl ir-Rabat. Kif nistħajjel li tafu fuqi, il-mużew ħabbejtu ħafna imma nistqar li l-ewwel nies li ħarġuni fil-fidi kienu ommi u missieri. Magħhom tlabthom il-missierna u sliema u talba tal-ikel u ta' qabel l-irqat. Maħuti, ovvjament. Bħal ħafna minnkom, il-lob kont niklu. Għaw xi old soul li qassemat bil-microgenius. Il-fuq minn 300 logħba kelli, il-bqija jekk mhux hekk television xi Tom and Jerry u fuq kollox Oli e Benji. Il-futbol ukoll kont uħobbu, ma kontx nitlef opportunità li nagħti daqtejn. Asla żma ma kienet waqqafni. Darba niftakar li kont għamilt perjodu ma nilabx fil-break. Niftakar konna primarja tar-Rabat u fil-break kien hemm tifel waħdu u kont stedintu jidħol fit-tim magħna ma qalli ma setax jilab. Jiena kelmu ma nafx inżomm malura u saqsejt għaliex. Għalli li kien għadu kemm għamel trapjan ta' kliebu ġabli għal-bilġun ġliena. U minn dakinhar ċertajt ruħi li ma jagħmilx break ieħor waħdu xejn. Kolli ħabib ġdid hu. L-iskola ġib li ħafna memorji. Darba niftakar tgħid kemm kont inkwetajthom l-omm il-missieri għax għamilt parti ta' żmien kont imur id-dar lura mill-iskola u nintefa' mill-ewwel mal-mejda tal-ikel. Kont inkun mejjed bil-ġuħ. Ġra ġurnata, 2, 3, ġimgħat u missieri bdew jitħasbu u niftakarhom sabuni mument waħdu qalu li ma' breakfast fil-għodu lunch tajb għall-iskola u qed tibqa' bil-ġuħ. Daw ħasbu li kien hemm xi ħadd jibbuljani u jisraqni l-lunch imma ma kienx il-każ. Sempliċiment kien hemm student li qatt ma kien ikollu lunch miegħu u ma kontx naħseb għad darbtej biex nagħtih tiegħi u ngħidilkom iddispjaċini nara l-wiċċ ħossbieni tommi u ta' missier, ma fl-istessin dejjem dejli li kellu aktar ġuħ minni. Ġiel lajta jir ukoll ta' imma qatt ma ħadthom ġewwa. Niftakar fis-sekondarja meta kien waqali xahri bit-trattament kien hemm ħafna minn prova jwaqani għaċċaj tant li wħud minn sħabu bl-għalliema kienu jiġu jisaqsuni kif jien. Jien dejjem ngħidilhom li dawk li għajruni kienu jagħmlu hekk għax ma kinux jafu minn xi xaddejt. Għandna ammetti ċertu ta' jirġieli tant kien kiefer li kont insibhom waħedhom f'ċerti mumenti biex nikkonfronthom. Għax ara li tqubija ma kienx importa, imma jekk l-istess tajjir ikun fuq ħadd ieħor jista' jagħmel ħafna ħsara hu. Dettall importanti li nsejt ngħidilkom hu li jien interist u kif jiġu l-Euros jew World Cup. Imbagħad hemmhekk mal-Ġermanja, Unur kbir li nżomm din l-arma fuq sidri. Imma żgur li mhux eżess minn din. Il-verbum dej. Ma mmur imkien mingħajra, wan tfakkarni f'Ġesu li għex fostna u tu fl-appartenenza tiegħi fil-mużew. Qatt niftakarni nfalli xi lezzjoni għal xejn. F'xemxu xita dejjem hemm tagħlim talb, ma mhux biss, ħafna ħbieb, ħafna ħruġ, ħafna avventuri. Darba niftakar naħseb kien l-10 ta' frar u ħaduna l-lapsi. U jien ma ħsibtix darbtejn li ma qbisnhom. Kien inġazzat, imma kulħadd niżel warajja. L-aqwa li nagħlqu l-ġurnata bir-Rożarju għax hemm xi mod ieħor kif nista' nesprimi aħjar il-gratitudni tiegħi għal ġranet bħal dawn. Ara, il-fidi kollox. L-istess relazzjonijiet li nibni malla u mal-Madonna l-arloġġ tat-talb, ir-Rożarju, l-Ewkaristija. L-istess talb li farraġni hawn kien ifarraġni Londra, marit jew minix, kostanti. Il-mewt ma nibżax minnha, nibża biss li mhu b'xi dnub. Ara, il-mart mhux sabiħ. Imma fi ħaraft lingwa li bija nista' nħobb il-Ġesu u nagħmel ħossni preferut li għaraf ta' din-lingwa tiegħi. Sa inti bliema lingwa tħobbu l-Alla u x'inhi dik iċ-ċirkustanza f'ħajtek li qiegħda taqlek. Ma tifhimniex ħażin ta' itlob li tfiq kif bqajt nagħmel sal-aħħar. Imma titlifx l-opportunità li sadattant tgħix il-mument u dik iċ-ċirkustanza ddawwara f'imħabba li dak l-iktar li jħobbok. Niftakarni ngħid lil sieħbi ngħidlu kull ajma li ngħid 10 cents għal karus tal-ġenna. Issa x'inhuma t-10 cents tiegħek biex ingawdu flimkien?